Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zopparditant Tnieda proġett ġdid ta' Dottorat Dwar Nuqqas ta' Vista, iffinanzjat mill-Fondazzjoni għall-Aċċessibilità fit-Teknoloġija tal-Informazzjoni l-FITA. Dan il-proġett ta' riċerka se jiffoka fuq it-tfal u l-adoloxxenti neqsim mid-dawl u l-familji tagħhom, b'enfasi fuq id-dimensjonijiet soċjali, drittijiet u l-esperjenzi ta' ħajja. Waqt konferenza stampa fl-Università ta' Malta, Zopparditant irrefera l-avvanzi leġislattivi li għamlet Malta fl-aħħar snin u kif politika effettiva trid tkun ibbażata fuq evidenza li tifhem b'mod ċar il-bżonnijiet speċifiċi ta' gruppi differenti fis-soċjetà. Bħala segretarjat responsabbli mir-riċerka u l-innovazzjoni, aħna kontinwament infittxu li niffinanzjaw investigazzjoni kif ukoll tfittxija għal tarif ieħor. F'dan il-każ qegħdin niffinanzjaw dan il-proġett ta' riċerka u innovazzjoni fejn jidħol nuqqas ta' vista fejn jidħlu it-tfal u l-adoloxxenti. Il-proġett se jitwettaq taħt is-supervizjoni tad-Dipartiment tal-Istudji dwar id-Diżabilità fih dan il-Fakultà għall-Benesseri Soċjali fl-Università u se jikkumplementa studji eżistenti bħal Malta iStudy u r-riċerka tal-Vision Project tal-Malta Trust Foundation. Ir-riżultati mistennija jidentifikaw lakuni fis-servizzi u joħorġu bir-rakkomandazzjonijiet fl-oqsma tal-edukazzjoni, l-impjieg u l-għejxin indipendenti fost l-oħrajn. Il-President Emeritu Mary Louise Colejro Preka li tmexxi l-Malta Trust Foundation saħqet li r-riċerka għandha tagħti vuċi lil persuni neqsim mid-dawl u l-familji tagħhom. Fil-verità permezz ta' dil kollaborazzjoni sija bejn il-Gvern, l-Università u l-Malta Trust Foundation u mbagħad permezz ta' riċerkatriċi li se jkun hemm minħa tal-Università, se nkunu qed nagħmlu stock take ta' servizzi li diġà jeżistu ma' wkoll tal-bżonnijiet li rridu nindirizzaw. Naturalment se jkun hemm daw id-diskursati, ġifieri ħajkun riċerka kwalitattiva ma' tfal u ma' żgħażagħ li huma neqsin mid-dawl u mill-vista. Fil-fatt waqt istess konferenza u fil-preżenza taċ-Chairperson tal-FITA Carlos Tivara, il-Professur Emerika Lussi se tipprovdi l-gwida akademika għall proġett, enfasizzat li din se tkun riċerka fil-fond tal-esperjenzi ta' tfal u adoloxxenti neqsim mid-dawl u se jikkontribwixxi għall-iżvilupp ta' servizzi u policies aktar inklusivi u effettivi. Iżjed tarif jista' jinkiseb mid-Dipartiment tal-Istudji dwar id-Diżabilità fl-Università b'email fuq disabilitystudies.fsw@um.edu.mt.